Jekk trid issib il-grazzja ta' Alla, kun umli, kif tgħid l-Iskrittura li Alla jirreżisti lis-supervi u jagħti l-grazzja lill-umli. Kollox huwa ta' Alla u xejn huwa l-proprjetà tal-bniedem. X'inhu li għandek li ma rċevejtux b'xejn minn Alla? Hekk jgħidlek l-Apostlu San Pawl. Din hija verità kbira li inti ma inti xejn u tissejjaħ li jekk tara fik din il-verità u tipprattika. Bniedem umli jixbaħ lil tifel żgħir. Kristu infatti qal fl-Evanġelju: tassew ngħidilkom, jekk intom ma tkunux tbiddiltu ma sirtux bħal tfal żgħar, ma tidħlux fis-saltna ta' Alla. Għax min ikun umilja ruħu bħal tifel żgħir, dan huwa ikbar fis-saltna ta' smewwiet. Qarbel tifel żgħir, jemmen kollox, ma jieħu għalih f'xejn, ma jfittix xunur la bil-kelma u lanqas bil-biss sabiħ. Imettidu għal kull servizz baxx u ma jilmenta f'xejn, lanqas joqgħod jaħseb fuq avvilmenti u fuq glorji, f'kelma waħda jaħseb li ma huwa xejn. La jibża minn l-infronti, lanqas minn konfużjoni. Kemm huwa tassew immela vantaġġjuż li wieħed jitħabbeb ma' tfal żgħar. Min jista' jifhem il-ġid li ġġib l-umiltà fuq il-bniedem li jożża.